Ix-xewqa tal-għaqdiet ambjentali dejjem kienet li l-protezzjoni tal-ambjent tkun dritt timnaqqax fil-Kostituzzjoni. U għalhekk bosta qed jappoġġjaw l-isforz li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jiddaħħal dan id-dritt ambjentali. Dwar dan tkellem il-President tar-Ramblers Ingram Bondin meta t-tlieta kien mistieden fil-programm Net Live fuq Net Television. Ħajiddaħħal protezzjoni tal-ambjent bħala dritt fil-Kostituzzjoni. Dina xi ħaġa aħna ilna ħafna nixtiequha, però għalina dejjem kienet ħolma. Qatt ma kienet isa mainstream dil ħaġa, tifhem, qatt ma kien hemm partit politiku kbir li għamilha tiegħu din il-proposta, u aħna ġifieri ħadna ħafna gost biha dil ħaġa u nappoġġjaw dan l-isforz li qed tagħmel l-oppożizzjoni biex iddaħħal dan id-dritt tal-ambjentali. Għalfejn? Għax dan żmien twil għal 20 ta' snin rajna il-liġijiet li ħarsu l-ambjent dejjem jitnaqru, dejjem jaraw kif ħajbdluhom, għattawhom biċċiet speċi ta' biex il-protezzjoni tal-ambjent dejjem tonqos. Waqt l-istess programm Ingram Bondin fakkar ukoll li s-suppost riforma li ħabbar il-Gvern fis-sajf se tibdel kompletament u b'mod negattiv kif taħdem is-sistema tal-ippjanar. U għastqar li l-iskop ta' din ir-riforma kien li kull forma ta' protezzjoni ambjentali titneħħa u r-regolamenti jiġu ineffettivi. Hawnhekk Ingram Bondin saħansitra kritika l-Gvern ta' Roberta Bela li permezz ta' din ir-riforma se jkun qed iħalli bini ta' torrijiet u żvilupp bla kontroll. Waqt l-istess intervista Ingram Bondin stqar li l-għaqdiet analizzaw eżattament x'tinvolvi din ir-riforma u ħarġu jikkritikawha wara li sar magħruf li l-Gvern se jdaħħal id-diskrezzjoni u se jagħti poter lil kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar jew Ħambu Tiġiġ biex l-ODZ jinbidel f'żona ta' żvilupp jew jibdel żona ta' containment biex issir high rise. Dan mingħajr ebda konsultazzjoni jew studju. Di riforma ta' Roberta Bela, x'da Roberta Bela jgħidha din riforma, da fil-partit tiegħu qed isib ħafna oppożizzjoni, aħna tkellimna anki ma' xi ministri ta' Roberta Bela li qalulna li huma ma jaqblux ma' din ir-riforma, sewwa ġifieri minnu ġejja, minn quċċata ġejja din riforma sewwa. U semma kif il-Gvern preżenta dawn l-abbozzi b'tali mod biex il-liġi tkopri permessi partikolari. U fakkar ukoll li issa se tkun aktar diffiċli għall-organizzazzjonijiet biex jiġġieldu kontra ċertu żviluppi bla pjan. Da Roberta Bela ta' parsi ma jidirx, ħatar dan il-working group sewwa abbaċċi ministri tiegħu. Wara li qamet dil-kjaskol. Mhux hekk ħatar da ta' parsi working group. So manka internament kellu qisu divisions fuq dal-working group. Ekku. Biex jistaħba warajh ħalli ma jidirx għax di t-teknika tiegħu ġifieri. Intant issib issir protesta nazzjonali sabiex il-poplu jwassal messaġġ ċar lill-Gvern kontra dawn il-liġijiet tal-ippjanar. Il-protesta li qed issir minn diversi għaqdiet akademiċi u attivisti se tibda fl-10 ta' filgħodu minn quddiem il-qorti.